Għalkemm kien hemm żieda fin-numru ta' turisti li żaru pajjiżna, l-operaturi f'dan is-settur mhumiex qegħdin jagħmlu biżżejjed profitabilità biex iżommu l-postijiet tal-ħaddiema li jimpjegaw magħhom. Dan qalu tnejn filgħodu l-mexxej laburista Joseph Muscat waqt żjara fil-lukanda Awra Palace. Mal-wasla tiegħu Joseph Muscat kien milquh mid-direttur maniġerjali tal-lukanda Edward Vella. Il-lukanda Awra Palace ilha miftuħa għal dawn l-aħħar 28 sena. Lukanda immexxija bejn 11 il-laħwa u li tħaddem magħha 200 ħaddiema, b'wħud saħansitra ilhom hemm mill-bidu, jiġifieri 28 sena. Il-mexxej laburista ġie mdawwar f'sezzjonijiet differenti tal-lukanda fejn kien spjegat lilu l-operat u kellu wkoll il-possibilità li jiltaqgħu jitkellem mal-ħaddiema impjegati f'din il-lukanda. F'kummenti ma' One News, id-direttur maniġerjali tal-Awra Palace Edward Vella tkellem dwar il-piżijiet li l-ispejjeż tal-enerġija għandhom fuq l-operat tal-lukanda. Spjega li ta' kuljum bħala lukanda iħallsu mal-1,000 euro f'dawl u ilma. Ara, resident aħna jiġina 3 euro kuljum. Termini ta' dawl, ġifieri. Termini ta' dawl biss. Ġifieri dan jekk għandek rata jinnaf 16-20 euro, anka għawlu għandi anka 12 euro, taqtri minnom dawl, dan għadek id-dawl biss. Għatifem, bħala konti jitla kważi naħseb jina xie 1,000 euro kull-jum. Fuq 1,000 euro kull-jum dawl? Viċin, dawlu il-ma jgħatis. Id-direttur maniġerjali tal-lukanda Awra Palace jgħid li jilqab mod tajjeb il-proposta tal-Partit Laburista li twassal għal roħs ta' 25% fil-kontijiet tad-dawl u ta' 5% fil-kontijiet tal-ilma. You welcome any reduction. Any reduction biex there again biex iżżomm kemm jista' jkun. Nibqgħu għaddejjin. Qed l-lukanda sejra da żmien kollu u jħobb li nibqgħu għaddejjin. Min-naħa tiegħu il-mexxej laburista Joseph Muscat qal li għalkemm il-prodott turistiku ta' pajjiżna huwa wieħed tajjeb, hemm bżonn li jkompli jitjieb waqt li tkellem dwar il-ħtieġa li l-lukandiera iżidu il-profitabilità tagħhom. F'din il-linja nemmen li l-pjan tagħna sabiex innaqsu 25% mill-kontijiet tad-dawl huwa fil-fema tiegħi ħadd tgħin il-bottom line tagħkom, il-profittabilità tagħkom b'mod mill-iktar ċar possibbli. Permezz ta' action teams imbagħad għal Joseph Muscat issir manutenzjoni u upgrading kontinwu ta' żoni turistiċi u b'dan il-mod tinelep il-burokrazija fuq min huwa responsabbli minn dan. Joseph Muscat qal li gvern ġdid iżomm il-proposta li hemm fil-budget dik li l-lukandiera jingħataw 15% tax credit fir-rigward ta' upgrades u titjib fil-lukandi tagħhom.